Għal min ikun jaf jitkellem fuq bosta suġġetti, ngħidu li qisu enċiklopedija. Dan minħabba li l-enċiklopediji huma kotba li jkun fihom tarif dwar kollox, mill-kimika sal-ħxejjex, minn kulturi sa epoki differenti, minn annimali sa personaġġi magħrufa. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa dettaljata lill-enċiklopediji bil-Malti. L-enċiklopedija hija ktieb jew għatta kotba jew saħansitra sit li qed jagħtik li minnu fih issib informazzjoni dwar id-dinja, kull tip ta' informazzjoni, kull ma jaqa' taħt il-kappa tax-xemx kif ngħidu. Ħafna drabi din tkun imqasma f'ordni alfabetika u għalhekk jista' jkun li b'xi mod inxebbħuha mad-dizzjonarju alfabetiku. Madankollu hemm distinzjoni bejn l-enċiklopedija u d-dizzjonarju għaliex dizzjonarju jiddeskrivi il-lingwa, jagħtik l-informazzjoni dwar il-kliem tal-lingwa. Fil-waqt li l-enċiklopedija tagħtik informazzjoni dwar ir-realtà fiżika tad-dinja. Issa bil-Malti għandna wkoll dak li jissejjaħ dizzjonarju enċiklopediku. Xi jkun dan? Ikun tip ta' dizzjonarju fejn iż-żewġ elementi ta' deskrizzjoni tal-lingwa u deskrizzjoni tad-dinja reali jiltaqgħu x'imkien fit-triq tan-nofs fih dan id-dizzjonarju enċiklopediku. Dizzjonarju enċiklopediku bil-Malti kien ħareġ wieħed fit-tletinijiet tas-seklu 20 ta' Vincenzo Busuttil u Tancredi Borg, imma forsi l-iktar wieħed magħruf huwa li xaqleb lejn id-dizzjonarju enċiklopediku huwa dak ta' De Soldanis id-Damma li ħareġ fl-1766. Għaliex? Għax jinkludi dettalji dwar kif kienu jgħixu il-Maltin, x'kienu jieklu, x'kienu jilbsu. Drawiet u tradizzjonijiet tagħhom li ma jagħtihomx ngħidu aħna vassalli li ħareġ 30 sena wara għax jinħassu żejda f'dizzjonarju, imma De Soldanis kien joxa jagħti dat tip ta' deskrizzjonijiet. Pereżempju, każ partikolari huwa il-kelma ġelat, fejn minn barra li jgħidlek x'inhu ġelat bil-Latin u bit-Taljan, jgħidlek li l-Maltin kienu jimportaw il-ġelat minn Katania, jew fil-kelma taħt il-kelma furmarija li hija korruzzjoni tas-Sakra Infermerija l-isptar tal-kavallieri, jgħidlek li f'dan l-isptar kienu jiġu kurati sew Maltin u sew barranin. Jgħidlek ukoll pereżempju li il-morda kienu jiġu kurati bil-fidda li kemm il-kċina kien joħroġ fil-fidet. Jgħidlek saħansitra jtik dat tip ta' dettalji li pereżempju l-kavallieri stess kienu jikkuraw anke lil min għandu mart jittieħed. Fih is-sabiħ tiegħu wkoll dat tip ta' dizzjonarju. Bil-Malti wkoll għandna xi enċiklopediji, fost l-oħrajn insibu il-Heritage li l-editur ġenerali tagħha kien Paolo Mizzi, l-enċiklopedija ta' Alfi Gullajmir, Bliturħula Maltin, għandek ukoll teżori fil-Knejjes Maltin ta' Toni Terribile, enċiklopedija biblika, enċiklopedija fuq l-assassinji internazzjonali, traduzzjoni ta' enċiklopedija għat-tfal miġjuba għal-Malti minn Pierre J. Mejla u għandek ukoll xogħol voluminus ferm il-kullana kulturali li l-editur ġenerali tagħha huwa professur Charles Briffa. Ħafna drabi llum insibu ruħna marqa fl-informazzjoni li xi drabi tista' tkun anki wkoll qarrieqa. Allura f'dan id-dawl hija l-enċiklopedija għad għandha valur għaliex xi ħadd li ma jixtieqx joqgħod jintilef iqalleb law iqalleb lem f'siti f'kotba differenti, ħajmur mill-ewwel frażilajn fl-enċiklopedija li imbagħad ittieħ sorsi differenti fejn jista' jagħmel tiftix aktar speċifiku. Anke hawnhekk enċiklopediji
L-enċiklopediji llum jinsabu online, l-ewlenin, l-Encyclopedia Britannica pereżempju u l-Wikipedia li qed tinbeda wkoll verżjoni tagħha bil-Malti nsejħula l-Wikipedija għandhom jgħinu biex il-kunċett, l-idea, ir-riżorsa tal-enċiklopedija tibqa' relevanti anke llum il-ġurnata. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.